Fittra datata 20 ta' frar u indirizzata lis-Segretarju tal-Kabinett l-imħallef Lawrence Mintoff qal li ltaqa' mal-Prim Ministru Roberta Bela fil-11 ta' frar biex jiddiskuti miegħu l-ħatra ta' Prim Imħallef ġdid. Fl-ittra l-imħallef Mintoff sostna li waqt din il-laqgħa ġew diskussi diversi aspetti marbuta mal-ħatra, inkluż il-bżonn ta' qbil bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra u l-impatt li deċiżjoni bħal din jista' jkollha fil-kuntest politiku. U allega wkoll li l-Prim Ministru esprima tħassib dwar kif ċerti għażliet jistgħu jiġu interpretati politikament u qal li kien hemm indikazzjoni li d-deċiżjoni dwar il-ħatra tista' titħallal wara l-elezzjoni ġenerali li jmiss. L-imħallef Mintoff irrefera wkoll għal komunikazzjoni sussegwenti bejn it-tnejn u qal li semmew raġunijiet marbuta mal-età tiegħu u t-tul ta' servizz li jista' jkollu kandidat fil-kariga. L-imħallef Mintoff għandu 66 sena u mħallef irid jirtira minn fuq il-bank tal-ġudikatura sa 68 sena. Fl-ittra l-imħallef għamel ukoll allegazzjonijiet dwar każi li seħħew fil-passat waqt li kienet jippresjedi kawżi fil-qorti. Allega li kien hemm pressjoni fuq impjegati tal-qorti relatata ma' kalkolu ta' spejjeż legali. Qal li dawn l-allegazzjonijiet jikkonċernaw lil Prim Ministru meta kien avukat prattikanti u deputat. L-imħallef Mintoff kiteb li fid-dawl ta' dawn iċ-ċirkostanzi kien qed jitlob lil Prim Ministru biex ma jieħux sehem fil-proċess marbut mal-għażla tal-Prim Imħallef il-ġdid. Il-ħatra ta' Prim Imħallef teħtieġ il-maġġoranza ta' żewġ terzi fil-Parlament. Fl-aħħar jiem rapporti fil-medja qalu li fid-diskussjonijiet dwar il-ħatra ta' Prim Imħallef ġdid, l-Oppożizzjoni proponiet lil imħallef Mintoff għal kariga ta' Prim Imħallef. Dan wara li l-Gvern fid-diskussjonijiet ippropona lil imħallef Miriam Heyman. B'reazzjoni, rapporti fil-medja qalu lil Prim Imħallef Mark Ketkuti talab lil kummissarju għall-Standards fil-Ġudikatura l-imħallef irtirat Tony Abela biex jinvestiga lil imħallef Mintoff wara littra li bat lill-Ministri. Skont il-kodiċi ta' etika tal-Ġudikatura, imħallfin u maġistrati ma jistgħux jikkomunikaw privatament ma' politiċi fosthom ministri dwar id-doveri u l-funzjonijiet tagħhom.